Vot b'saħħtu għall-Partit Laburista fit-8 ta' Ġunju huwa vot ta' fiduċja ieħor biex inkomplu b'aktar kisbiet bis-saħħa tagħkom. Dan kien il-messaġġ ewlieni li għadda l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela f'Masreli il-ħadd filgħodu f'ta' Farsina f'Ħalqormi. Dr. Abela semma diversi sfidi li sab wiċċu magħhom kemm ilu fit-tmun tal-pajjiż fejn dejjem talab il-fiduċja tal-poplu li selli fielu u l-Gvern irreċiproka b'ħidma sfiqa. Alex qar kif se jmur quddiem il-poplu bl-istess mod fejn sostena li quddiem l-isfidi li jista' jħabbat wiċċu magħhom pajjiżna, il-poplu jaf li Gvern Laburista se jkun tarkalih. Jekk temnu li rridu nkomplu f'din it-triq, jekk ma tridux li nieqfu f'nofs triq, mela għandi bżonn bis-saħħa il-vot tagħkom b'saħħtu fit-8 ta' Ġunju. Fil-lokalità fejn il-Prim Ministru għatta parti sostanzjali minn ħajtu, Dr. Abela stqar kif kien hawn li tgħallem ir-realtajiet tal-ħajja minn fejn innota l-bżulija tal-poplu Malti biex jipprovdi futur aħjar lil-uliedu u lil-ulituliedu. Nawek tallimt ir-realtajiet tal-ħajja, il-bżulija ta' ħaddiema fil-franta hekk illi ma jorqdux bil-lejl, il-ħaddiema liċenzjati tax-xatt bħal nannu li tant batew iġorru xkejjer ta' zokkor fuq spallithom neżlin mill-bastimenti fuq il-fallakki meta makkinarju waqqas kienaw. Dan is-sens ta' bżulija għal ġejjieni aħjar irid ikun rifless fil-ħidma li wettaq il-Gvern. Kien hawn li Dr. Abela tkellem dwar numru sabiħ ta' kisbiet li ħallew frott matul din il-ġimgħa. Fost l-oħrajn semma l-ftehim settorjali li ntlaħaq bejn il-Gvern u l-Union tal-Għalliema l-MUT li hu l-akbar wieħed tax-xorta tiegħu u li se jwassal għal kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar għall-edukaturi f'pajjiżna. Semma wkoll l-implementazzjoni tal-miżura li se tagħti €1,500 lil familji ta' dawk l-istudenti li jkomplu bl-istudji tagħhom wara l-età obbligatorja filwaqt li tħabbar investiment fejn tidħol il-manifattura ta' partijiet ta' turbini tar-riħ li se jwassal għal aktar karrieri ta' kwalità. Dan kollu kien ikkonfermat biċ-ċertifikat moti mill-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Moody's li tat rating b'saħħtu għall-ekonomija ta' pajjiżna u statistika li wriet l-importanza tal-iskema stabilta'. Dr. Abela temm jirrimarka kif fil-ġejjeni il-Gvern se jintensifika l-ħidma tiegħu batta miżuri bħal tnaqqis fit-taxxa, pensjonijiet aqwa, aktar spazji miftuħa u sptarijiet u skejjel ġodda. Jekk din hija l-Malta u l-għawdex li tridu fit-8 ta' Ġunju erġgħu kunu miegħi. Erġgħu isilfun il-fiduċja u s-saħħa tagħkom biex inkompli mmexxi u nsaħħaħ lil pajjiżna. Jien nemmen fikom, is-saħħa fidejkom, is-saħħa lill-qriema, is-saħħa lill-Lawċin u s-saħħa lill-Maltin. Grazzi.